Bħallum 3 snin seħħew l-attakki terroristiċi fi Brussell. 32 persuna tilfu ħajjithom f'żewġ splużjonijiet fl-ajruport ta' Zaventem u fi-stazzjon tal-metro qrib iċ-ċentru tal-istituzzjonijiet Ewropej. Dakinhar fl-ajruport kien hemm Lorenzo Valla, Malti li kien se jsiefer flimkien ma' martu u li kien wieħed minn iżjed minn 300 persuna li jindarbu. Ma' One News qasam l-esperjenza tiegħu ta' dak li ġar dakinhar. Niftakar eżatt il-moment tal-esplużjoni tal-ewwel terrorist li sploda lilu nnifsu l-pakkett li kellu miegħu warajna, niftakar it-tieni esplużjoni li kien hemm naħal iktar l-isfel minnha. Lorenzo kien indarab serjament mal-intlaqat minn biġġiet tal-esplussiv f'daru, tant li bil-kemm seta' jiċċaqlaq. Niftakar il-mara tiegħi tgħidli li għandna bżonn noħorġu minn hemmhekk għax l-attentati jidhru li mhux ħajjeqfu. Memorji koroħ li ma jintesewx malajr. Tbatija mentalità tibda tortok naħseb iktar meta wara ċertu ammont ta' żmien, meta tirrealizzax minn xi tkun għaddejt u kemm tkun mort viċin sbrix tal-mewt. L-esperjenza mill-qrib mat-terrorizmu ġabet bidliet fil-ħajja ta' Lorenzo, speċjalment meta jkun fil-pubbliku. Ma tkunx tista' titla' fuq trasport pubbliku għax tibda tibża li f'postijiet pubbliċi jaħs ikun hemm attenzjoni. Fil-jum tal-ġimgħa ittallaw diversi fġieli għall-vittmi. Lorenzo fis-sermana is-sentiment li ħass meta matul il-jum żar il-fġieri li saru fl-ajruport. Mument diffiċli għal kulħadd imma tu pjaċir tiltaqa' ma' nies oħra li għaddew mill-istess affarijiet bħalek u li huma dejjem mill-istess affarijiet bħalna sal-lum il-ġurnata. Wara li fil-ġimgħat u x-xhur ta' wara l-attakk żdiedet il-preżenza tal-armata fil-postijiet pubbliċi ta' Brussell, illum din il-preżenza ftit bdiet tonqos. Provaw naqsu dik l-ambjent ta' kontroll, però l-kontroll xorta għadu isir imma mhux daqs kemm kien isir sa sena u nofs ilu. Iżda għal Lorenzo din tibqa' esperjenza li se jġor miegħu għal bqija ta' ħajtu. L-esperjenza kollha, ġifieri tibqa' mnaqxa isom naqxa fil-ġebel naħseb u ma tinsjaqat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.